La la L-ewwel tfajla li ħabbejt f'dulur kbir li poġġejt li tlaqt bla ma ħsibt xejn x'jistgħu jagħmlu dawn l-għajnejn nixtieq naf x'kien il-kaġun għejdla għaliex għandek raġun min imħabb irid ninħall bla ma qatt jien nagħmel żball waqt li llum noħlom fix-xeni tal-imoddi nisma' diski li kantajna tnejn flimkien qed nara f'xarek ittir qed tersaq lejja u firdu minn stema l-eku ta' dal-kliem jiena ninħobbok ma ninsik qatt kull jum nistenna u nittama li narak l-ewwel tfajla li ħabbejt f'dulur kbir li poġġejt li tlaqt bla ma ħsibt xejn x'jistgħu jagħmlu dawn l-għajnejn minn dum fridna kieku ridt tfajl oħra jien diġà sibt biżda l-vojt ma jimli ħadd qalbi sira tal-passat jgħaddi żmien u mbagħad naraw x'hemm lesta lina nista' ngħid li lili tfajtni taħt saqajk f'din il-logħba ant kont il-mazza u jiena Janvil bissem isni u tarrani ġej warajk Mr. Andrew għaxad ninħobbok ma ninsik qatt kull jum nistenna u nittama li narak l-ewwel tfajla li ħabbejt x'dulur kbir li poġġejt li tlaqt bla ma ħsibt xejn x'jistgħu jagħmlu dawn l-għajnejn la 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 x'imkien hemm. Ħafna bikkejtuni u x'ħintħad ħadd skonsfoni. Ara ma żgħar. Ħadd skonsfoni, ħassejtek xaħġek, X'inhu? Ħafna enerġija. Rita ħallija fidejja x'qal peress li ma ħam jgħidlekx l-ewwel Qed jaħarquni għajnejha fid-dar. Mela ħanaraw il-mistied